Wara li l-media ta' Robert Abela nqabdet tippubblika fake news dwar il-ħabs, tasal il-kundanna mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li sejjaħ din l-istrateġija tal-L-IÁM bħala waħda mhix etika. Il-kundanna tal-IGM waslet wara l-ment formali li għamel Net News bl-IGM jgħid li dan il-ġurnaliżmu huwa kundannabbli. Fil-rapport li tħejja wara dan l-ilment, l-IGM insista li l-IÁM mhux biss poġġew lill-ġurnalist ta' Net News u lill-ex priġunier f'periklu, imma imminaw ix-xogħol tal-ġurnalisti. Dan għaliex issa is-sorsi jistgħu joqgħdu lura milli jitkellmu. Il-fake news tal-IÁM kienet storja l-kollox inventata li provat tħawat l-identità ta' persuna ma' persuna oħra. Fil-fatt, il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Partit Laburista implikat b'mod qarri li Net News intervista lil Jordan Azzopardi li riċentement ħareġ fuq bejl fil-waqt li fakret fl-akkużi serji li dan iż-żagħżugħ qed jaffaċċja. Din il-fake news kienet ippubblikata bħala parti mill-istrateġija ta' Kastilja biex jiddefendu lil Kurunell L-IÁM u l-klikka żgħira ta' madwaru. L-IGM għalhekk ikkundanna bil-qawwa kollha din l-inġieba mhux etika.